Ma s-sebħ ta' jum il-Repubblika One News kien fil-barracks ta' Ħalluqa, isegwi l-aħħar preparamenti propju ftit minuti qabel l-iskwadri ta' soldati li kienu se jieħdu sehem fil-parata nazzjonali kienu se jitilqu lejn il-belt. Hemmhekk stajna naraw is-soldati jirċievu l-aħħar struzzjonijiet. Spikkat is-serjetà li ma bħala u r-rieda ta' soldati li jkunu parti minn parata tant prestiġjuża. Il-lokutonent Kejli Gelfo spiegat kif l-ispezzjoni fuq l-uniformi tas-soldati issir braqqa. Il-preparamenti tal-għodu kulħadd qam kmieni u ġiegħu jilbes uniformi mur jiġbor l-arma. Hija importanti ħafna li l-uniformi tkun dejjem kif suppost u l-aħjar li tista' tkun. Ikun hawn inspection tan-nies kollha li qegħdin fuq il-parata u iva hemm iċ-ċans li jekk ma tkunx l-standard li huwa mistenni tinqala minn parata, però nassigurakom li kulħadd ikun ħadem ħafna li għadi u ħadd ma jkun irid jinqala minn fuqha. Wieħed seta' jinnota xi eċitament min-numru ta' soldati, speċjalment dawk żgħażagħ li għall-ewwel darba kienu parti minn din il-parata li għaliha kienu ilhom jippreparaw ħafna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.